tispjega daqsxejn il-sinjura u t-telespettaturi. Ħanaqdu naqra żewġ telefonati għax ħarġu ħafna punti interessanti, grazzi l-kull min iċempel. Mela konna qed insebbu anke qabel it-telefonati illi l-eżerċizzju minnu nnifsu jibbusi dawk li jgħidulhom endorphins, il-feel good factor. Illi konna qed insemmu li daw anke huma fost il-benefiċċji illi inti ssib f'ċertu mediċini bħal pereżempju antidepressants. U inti semmejt li tajjeb ħafna wkoll il-famuż cortisol. Meta aħna jkollna livelli għoljin ta' stress, apparti li ħafna nies jirrapurtaw u jesperjenzaw illi għandhom iktar aptit li jieklu għax qed jippruvaw ifittxu l-kumdita fl-ikel. Normalment ikun hemm min jgħidlek għandi aptit nisplodi lil xi ħadd bin-nervi li għandi tant għandi stress. Ironikament minflok ma jnexxi norqod aktar hemm min jorqod inqas tant ikun stressjat. U rutina katina ta' affarijiet illi ma jgħinuna xejn biex inħossuna sew. Min-naħa l-oħra, meta mbagħad tibda tiżra tajjeb għax din hija żerriegħa li trid imbagħad tmantniha, tkompliha, eċetera. Tibda tiżra mqar l-eżerċizzju li tippreferi inti. Kwalunkwe moviment, is-sinjur qal joħroġ jimxi imma ma jħobbx jagħmel sit-ups, mhux problema. Imqar bdejt timxi. Issa jekk sejra l-Olympics jgħidli nista' nibqa' nimxi biss mingħajr ma nagħmel sit-ups ngħidlu ma tantx għandek ċans tikkompeti. Timxi biss sakemm ma tmurx għal xi maratona. Forsi jkun perfett għall-maratona. Jiġifieri kulħadd għandu l-iskop tiegħu. Jekk l-iskop tas-sinjur huwa illi jiċċaqlaq biex iħossu tajjeb u biex itejjeb anke dak li dom health markers, il-pressjoni, id-diabete, ir-riskju ta' mar tal-qalb, dak kollha ħadd tejjibhom inti ħadd tkun aħjar meta qed tiċċaqlaq. Jiġifieri m'hemmx għalfejn eżerċizzju mhux ieħor. U lis-sinjura ħa nagħmilha kuraġġ waqt li ngħidilha tkellem mal-psikjatra tiegħek ngħidlek biċ-ċert illi jekk tista' tagħmel xi eżerċizzju ħajjejnek mentalment żgur. Jekk imqar mar ħajjejn lis-sinjura u l-ħafna nies oħrajn illi għax jien għamilt l-exercise mela billej kelli bżonn norqod għax il-moħħ qed jagħti s-sinjal isma' go to sleep. Għax inti ħdimt. Strieħ. Recovery. Jekk inti qed torqod kwalità ta' raqda, dik diġà ħatamillek differenza kbira f'ħajtek. Jiġifieri